Il-kas għet jinstema fil-belt ta' Bokem il-Germania. Fi xħidra natatza essa fil-qorti intqalli żewġ personi kroati, Ante Sapina u Mario Zvartak, avvicinaw erba players mit-tim nazjonali Malti biex influenzaw il-rezultat tal loba Malta kontra Norveġja. Partita valida mil-kwalifikazzjoni għal-Kampjonati Ewropej 2008 nintlabet Fozlow nar 2 ta' ġunju 2007. Iż-żewġ Kroati għalu fil-qorti li lejliet il-loba dawn marru Oslo u l ma' erba players mit tim nazjonali Malti biex iċaħmuħom għall loba li kalla sirlada. Għalu li wieħed mill-players kellmuħ fil-kamra fil-lokanda u tlita l-ohra kan muħom mo li kienu fil-lift. L-Assoċazzjoni Maltija tal-Futbol għalet li għedat investiga l-kas. Il-loba in-kwistjoni kienet għal-għed frebħa Norveġiża fuq tim nazjonali Malti bl-skorta erba bxejn fil-qorti għante sapina għal li kien preferi li kien kuġaw għamsa sabxen minnħabba kwistjoni ta' kollu għal li xorta wahda kien sodisfat. Dan mux l unika kakkas li għati jiffaċja għante sapina fuq akkużi ta' tixħim u għat loba futbol. B'kollox jissamaw 47 loba futbol li fjom sapina għamil arranġamenti simili.